Kollox jinsab lest biex matul il-jum tal-ħadd Graham Sanson, deskritt bħal The Maltese Survivor, jitlaq għall-avventura li se tieħdu għal 5 tiem fil-kampanja ta' Sqallija. Brodi Sqallija, sewwa li hija l-ikbar mountain range li Sqallija li tkopri l-kobor ta' Malta. U r-riex tiegħi wassanni minn tarf dil-foresta għal fuq il-muntanjefna ġifieri, dak huwa 24 sija qabel jitlaq għal din l-avventura, is-sitwazzjoni tat-temp mhijiex waħda faċli. Is-sitwazzjoni fejn palissa bħala temp qiegħed ma tantx pjaċevoli sa 15 ilu kien hemm ħafna silġ, kien hemm jisu daqs nofs metru silġ. Fil-ġimgħa alla volja tip efficiency dab ħafna mis-silġ allura kienet inti għall-aħjar, imma eventi ġrieħ żdietu anki x-xita u mal-temp palli palissa hemm żdiet ġifieri iżjed u llum ġejt ir-rapport ta' temp għal-ġimgħa d-dieħla u ovvjament ma tantx huma pjaċevoli ġifieri ħajjagħmlu ovvjament it-trek iżjed itqal minn hekk. F'Kollha il-vulkanetna żbroffa f'Jannar li għadda u għadu s'issa ġifieri infatti sa jumejn ilu. Avventura bħal din titlob li jsiru bosta preparamenti. L-iżjed ħaġa li palissa tnagħmel iżjed mentalment palissa, sewwa l-aħħar stadji huma iżjed preparatorji ġifieri li nlettiluhi mentalment u tibda tara n-nies ta' madwarek inti tkun inkwetaw, allura dak li jkun inti titiżżomm lek nifsek bħala emozjonalment kalm. F'Novembru li għadda Sanson attak 3 tiem Alpin-Natura fl-inħawi tat-Torri l-Aħmar. Waqt din l-avventura u kilbis l-insetti u anki fi Sqallija se jkun qed jgħix biss fuq dan l-ikel. Ikel lanqas ġifieri ikel dak li ħansib hemmhekk, l-istess bħall-avventura li għamilt jien fil-Mellieħa. Ovvjament l-ambjent li huwa differenti minn Malta, allura anki bħal ikel huwa tagħhom differenti. Ġifieri apparti milli ċertu ħxejjex u hekk titgħallem ovvjament ħxejjex ġodda. U di darba hemm annimali ikbar, bħal pereżempju hemm ġifieri bil-volpi fimt li huwa wkoll ta' periklu kbir ġifieri wkoll fil-għaxija, fimt? Imma insomma, bħal ikel hemm x'tażel, hemm fniku hekk slavaġġ. L-għan tal-avventura u li jinġabru donazzjonijiet biex tiġi ristrutturata d-dar li tilqa' fiha żgħażagħ bla dar u li hija mmexxija mis-Salezjani. U d-darba vent xtaqna mill-ban partikolari u l-għan d-darba kienet li nejnu biex ikunu ġbarna fondi għal din id-dar jisimha Mamma Margherita li tinstaf ta' Slima li din iżżomm iż-żgħażagħ li huma bla saqaf fuq rashom. Graham Sanson se jtemm l-avventura tiegħu il-ħadd 31 ta' Marzu.